Matul din il-katakezi eżistijaj, xtaqt li nibdew serje ta' talim dwar ittra partikolari li l-Papa Giovanni Paolo II kien tali l-Knisja Universali, ġifieri l-Knisja kollha, fl-2001. Bażikament biex infakkarkom, il-Papa Giovanni Paolo II meta kien sar Papa kien ħass li kellu missjoni biex iħejji il-Knisja tidħol fit-tielet millenju u bekk tiċċelebra il-ġublew il-kbir tal-Inkarnazzjoni. U dan seħħ fil-fatti kien il-Papa li daħħal il-Knisja fis-sena 2000, sena li kienet tant għal qalbu, sena li ra kellha tkun sena ta' grazzja, sena li tagħti bidu ġdid għal ħajja dinamika tal-Knisja. Fl-eluq ta' dik is-sena tal-ġublew, il-Papa Giovanni Paolo II kien kiteb ittra apostolika indirizzata l-isfijiet is-saċerdoti, reliġjużi u l-lajċi nsara kollha. Jisimha fil-bidu ta' millenju ġdid. Dil-littra ġiet anke tradotta għal Malti. Hekk dal-aħħar kien ħafna fil-qalb tiegħi li forsi dak li qalilna l-Papa Giovanni Paolo II fl-2001 jista' jkun illi insejnieh fl-istorja. ċe kienet titra illi għaddiet forsi ħut minnkom laqqas biss tafu biha, però fiha il-Papa Giovanni Paolo II biex ngħidlek tagħna programm pastorali għall Knisja Universali b'mod sħiħ. U ġenwinament inħoss li dak li qalilna l-Papa Giovanni Paolo II f'dik littra apostolika huwa rilevanti ħafna u ħafna għaż-żmien li aħna qegħdin ngħixu fih, mod speċjali fil-kuntest tas-sejħa għall-evanġelizzazzjoni ġdida li dawn l-aħħar papiet, inkluż il-Papa Giovanni Paolo II, il-Papa Benedetto XVI u l-Papa Franġisku qegħdin jagħmlulna. U l-Knisja eżistijaj importanti li aħna nħarsu lejn l-iżvilupp tagħha fil-mixja tagħha f'kontinwità. Din kienet tema li il-Papa Benedetto XVI kien jenfasizza ħafna dwarha. Illi l-Knisja l-istorja tagħha mhijiex firda mill-passat, immija kontinwità. Jiġifieri li aħna rridu nifhmu dak li l-mulej qed jgħid il-Knisja llum u rridu nifhmu l-Knisja llum f'kuntest ta' mixja storika, il-Knisja minn fejn ġejja, x'kienet il-mixja tagħha matul iż-żmien, kif l-affarijiet ġew fi progress u mhux affarijiet li jikkisru mill-passat. Jiġifieri aħna ma nistgħux ninsew il-mixja storika li l-Knisja tagħmel. U parti minn dan il-kuntest ma nistgħux ninsew anke l-erf li Alla jkun tagħna permezz ta' diversi persuni, mod partikolari dawk li jmexxu l-Knisja fir-rwol fil-qagħdi fis-servizz ta' Papa, il-Ministeru ta' Pietru. U nixtieq li aħna Knisja llum il-ġurnata anke f'Malta, f'dan il-kuntest ma ninsewx din-littra li jiena nqis li hija ittra importanti ħafna fil-mixja tagħna, mhux speċjali fl-evanġelizzazzjoni ġdida li aħna imsejħin għaliha. Din littra miktuba kif qedtilkom il-Papa Giovanni Paolo II fis-sena 2001, allura fl-eluq tas-sena 2000, littra maqsuma f'erba' biċċiet. L-ewwel parti titratta dwar il-laqa ma' Kristu. U f'din il-parti il-Papa Giovanni Paolo II bażikament idur dawra ma' x'kienet l-esperjenza ta' Ġesu fis-sena tal-Ġublew. Niftakru li kienu ġew organizzati diversi laqgħat għal kull kategorija fil-Knisja u fid-dinja matul is-sena tal-Ġublew. Min issa nidħol f'din littra għax il-laqta tagħha hija aktar meta l-Papa jirrifletti dwar x'ġara u x'ma ġarax. F'daw il-katekesijiet li ġejjin se nibda nirrifletti magħkom mit-tieni kapitlu l-hemm ta' din littra. It-tieni kapitlu jitratta dwar wiċċ li għandna nikkontemplaw. It-tielet kapitlu huwa nibdew mill-ġdid minn Kristu. Ir-raba' kapitlu xhieda għall-imħabba. Il-mod kif xtaqt li nimxu ma' din riflessjonijiet fi żmien li ġej huwa propju billi se naqra letteralment il-kitba oriġinali ta' din littra anke għaliex mhijiex twila ħafna għalkemm fil-katekeżijiet tagħna naħseb toħdilna fit-tul, imma anke biex niġu f'kuntatt dirett mal-kitba tal-Beatu Giovanni Paolo II. Għaliex
importanti li aħna xi drabi nisimgħu t-talim dwar il-kitbiet tal-papiet, però importanti nisimgħu direttament il-kitbiet. Mhux se jkunu katekeżijiet fejn se noqgħod sempliċement naqra, imma se nifqu u wara il-qari minn daw il-kitbiet tal-Papa minn din litra fil-bidu tal-millenju ġdid, imbagħad anke nagħmel ir-riflessjoni tiegħi anke biex inkunu nistgħu illaħmuha u biex nifhmu aktar dak illi il-Papa Ġwanni Pawlu II kien qiegħed jgħidilna. Għalhekk se nibda mill-ewwel billi mmorru għat-tieni kapitlu ta' din litra kif ġettilkom jismu wiċċ li għandna nikkontemplaw. In-numru 16 jgħidilna hekk. Nixtiequ naraw il-Ġesu hija kwotazzjoni mill-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 12-21. Din it-talba li għamlu lil Filippu xi Griegi li kienu għamlu pellegrinaġġ għal Ġerusalemm għal festa tal-Għid, issib l-eku tagħha spiritwali wkoll fuq idnejna matul din is-sena tal-Ġublew. Bħal dawk il-pellegrini ta' 2000 sena ilu, l-irġiel u n-nisa ta' żmienna xi drabi forsi mingħajr ma jintebħu. Jistennew minn dawk li jemmnu mhux biss li jitkellmu dwar Ġesu, imma f'ċertu sens li jurulhom. U mhuwiex id-dmir tal-Knisja li tirrifletti d-daw ta' Kristu f'kull perjodu tal-istorja li turi wiċċu jiddu wkoll lil ġenerazzjonijiet tal-millenju il-ġdid. Hawnhekk eżistijej. Il-Papa Ġwanni Pawlu II qed joħodna mill-ewwel għal dak li nistgħu ngħidu li fil-fatti l-evanġelizzazzjoni. L-evanġelizzazzjoni, nfakkar il-Papa Pawlu VI kien qalilna fl-ittra post-sinodali fuq l-evanġelizzazzjoni Evanġeli Nunzjandi, kien qalilna li l-missjoni tal-Knisja hi li tevanġelizza. Hawnhekk nistgħu ngħidu li għandna b'xi mod definizzjoni ta' evanġelizzazzjoni. Il-Knisja li tirrifletti d-dawl ta' Kristu f'kull perjodu tal-istorja. Il-Knisja, fi kliem il-Beatu Ġwanni Pawlu II, illi mhix imsejħa biss biex tallem dwar Ġesu, imma biex turi lil Ġesu. Mhux li ngħinu lin-nies ikunu jafu dwar Kristu, imma li ngħinu n-nies isiru jafu lil Kristu. Di distinzjoni eżistija importantissima, hija fil-qalba tal-Kristjaneżmu. Għaliex kieku aħna msejħin biss biex nagħlmu dwar Ġesu bħala Knisja, ġifieri aħna tfajna l-Ġesu bħala personaġġ tal-istorja, bħala personaġġ affaxxinanti, bħala personaġġ rivoluzzjonarji forsi wkoll, però jibqa' bniedem tal-passat illi bħalma nitalmu dwar tant persuni kbar li influwenzaw il-mixja tal-istorja tal-bniedem fuq il-livell spiritwali, fuq il-livell soċjali, il-livell ekonomiku, il-livell politiku, il-livell kulturali, il-livell ambjentali. Tant nies fid-dinja kienu nies li għamlu ħitt u li s-soċjetà kellha bżonnhom. Kieku aħna nitkellmu biss dwar Ġesu, allura aħna qegħdin nagħmlu l-istess b'Ġesu dak illi nagħmlu personaġġi oħrajn. Imma d-differenza hija din. Li aħna nemmenu f'Ġesu li mietu għamel mewt li Ġesu ħaj. Allura jekk Ġesu ħaj, mhijiex kwistjoni li aħna biss nitkellmu dwaru. Jekk aħna nitkellmu biss dwar Kristu, allura aħna ma nimnux f'Ġesu, fil-verità minnu. Imma aħna x-xewqa tagħna tkun li aħna nlaqgħu in-nies ma' Ġesu għax aħna nemmnu li Ġesu għamel mewt u li Ġesu huwa ħaj. U allura hekk diġà rridu nagħmlu daqsxejn ftit eżami ta' kuxjenza aħna lkoll bħala nsara. Għalik, issa inti li qed tismani bħalissa, Ġesu għalik huwa personaġġ maqful fl-istorja? Jew huwa verament liben Alla ħaj? Int għamilt esperjenza ta' Ġesu? Tista' tgħid jien fil-verità il-mulej Alla tiegħi jien rajt il-mulej. Rajtu mhux bil-forsa x'derlek kif der il-San Pawl fit-triqtu lejn Damasku, imma li x'qalbek għarfet l-imħabba tiegħu. Tista' tgħid li għamilt din l-esperjenza? Hija esperjenza li għatina l-mulej bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu.
Għaliex il-Knisja jekk il-membri tagħha aħna ma rajniex il-mulej, allura ħan nitkellmu biss dwaru. Immek aħna rajna l-mulej aħna ħanlaqgħu n-nies biex jarawh bħal ma aħna rajnieh li jagħmlu din l-esperjenza tiegħu. Il-Knisja il-komunità li tagħmel l-esperjenza tal-rixoxt. Jekk m'hemmx din l-esperjenza eżistijej, allura l-Kristjaneżmu huwa biss dottrina, huwa biss talim, huwa biss kodba fuq il-karti. Imma l-Kristjaneżmu mhuwiex ktieb fuq il-karti. Il-Kristjaneżmu huwa ġrajja ħajja ta' Ġesu xtat li jibqa' ħaj illum jimxi fit-toroq tagħna, jiltaqa' magħna, jfejjaqna, jeħlisna, jaħfrinna, itina ħajja ġdida. U l-Papa Ġwanni Pawlu II qed jgħidilna mhux biss x'inhi allura din l-evanġelizzazzjoni, però qed jirreferi qed jgħidilna li n-nies ta' żminijietna bħal l-istess Griegi ta' żmien Ġesu, in-nies ta' żminijietna u forsi nerġa' nikkwotah xi drabi mingħajr ma jintebħu, jiġifieri mhumiex konxi, f'qalbhom għandhom din ix-xewqa. Nixtiequ naraw lil Ġesu. Aħna l-insara rridu nemmnu eżistijaj li kull bniedem fih għandu x-xewqa l-Alla u dina nistgħu narawha meta nħarsu lejn l-istorja tal-bniedem mill-aspett reliġjuż, mhux speċjali f'Malta li hija eżempju tipiku għad-dinja kollha, aħna għandna l-eqdem tempji neolitiċi, l-eqdem tempji fejn il-bniedem kien iqim Allat folot skemm trid, imma is-sens reliġjuż kien joħroġ fih. Il-bniedem kullimkien fid-dinja, anke meta ċerti sistemi politiċi u sistemi filosofiċi u kulturali pruvaw joqtlu dan l-element reliġjuż fil-bniedem, dan l-element spiritwali fil-bniedem. Ma rnexxilhomx. Għaliex dan huwa parti essenzjali minn dak li jagħmel il-bniedem bniedem. U di importanti li aħna l-mod kif inħarsu lejn il-bniedem ngħidula antropoloġija, tkun antropoloġija nisranija, viżjoni tal-bniedem b'mod nisrani. Għax illum jista' jkollok il-viżjoni tal-bniedem li hija ridotta sempliċiment, pereżempju, għall-aspett materjali tiegħu. Jew ridotta għall-aspett tax-xogħol, jew ridotta għall-aspett soċjali, jew ridotta għall-aspett psikoloġiku, jew ridotta għall-aspett fiżiku. Imma l-bniedem eżistijaj, waqt li hemm dan kollu u ma nistgħux niċċduh, essenzjali parti mill-ħajja umana tal-bniedem, il-bniedem għandu d-dimensjoni spiritwali. U l-bniedem, mill-aħħar ikunna din il-konvinzjoni u tu li f'kull bniedem din ix-xewqa l-Alla fil-verità hija x-xewqa għal Ġesu Kristu. Aħna li tikonna l-konvinzjoni, anka jekk in-nies di ma jemnuhiex, ma nistgħux inkunu fi żminijietna knisja li nxandru l-Ġesu Kristu b'mod ħaj, jekk aħna ma nemnux li n-nies tal-lum għandhom bżonn il-Ġesu. Jekk in-nies aħna mhux in-nies xi jarfu differenza, min huwa għama, min ma jistax jara, mhux konxju ta' x'għandu bżonn, min hu marit, mhuwiex konxju tal-mediċina li għandu bżonn, dik it-tabib jista' jgħidielu, u l-Knisja hija t-tabib biex ngħidlek tal-umanità kollha. L-umanità kollha għandha bżonn il-Ġesu, anke jekk ma tafx li għandha bżonnu. Il-Knisja hija dik li taf dil-verità. U allura bħal tabib tajjeb li tifejja il-mart, jagħti lill-pazjent dak li għandu bżonnu. Il-Knisja li tagħmel mixja mal-umanità, pellegrina qalb il-pellegrini. Għax il-poplu kollu fid-dinja huwa pellegrinu. L-Knisja pellegrina qalb il-pellegrini. Imma hija pellegrina għal pellegrini. Billi tkun f'nofs l-umanità kollha u f'kull aspett tagħha, l-aspett soċjali, ekonomiku, politiku, ambientali, sportiv, ġurnalistiku, artistiku, poetiku, f'kull ambjent il-Knisja hija msejħa sabiex turi id-dawl ta' Kristu irxoxt biex tgħin in-nies fl-ambjenti kollha jiltaqgħu mal-mulej Ġesu. Mela aħna rid ikollna din il-konvinzjoni. Jekk m'għandniex din il-konvinzjoni li l-bniedem għandu fih xewqa l-Alla u tu
li din ix-xewqa l-Alla hija xewqa l-Ġesu, allura kif ħan jieħdu bis-serji tagħna mis-sunni tagħna li nuru l-Ġesu lid-dinja? Ċertament hija sfida. Għaliex inti immaġina li kieku nerġa' nieħu l-eżempju tat-tabib, illi qed tipprova tagħti l-mediċina għal xi ħadd jgħidlek le mhux dik għandi bżonn jiena. Ma inti taf fil-verità x'għandu bżonn. Għax instudjajt bħala tabib, inti taf. Imma jekk il-pazjent iwebbes rasu, x'tagħmel? L-importanti li t-tabib ikun konvint minn dak li għandu bżonn il-pazjent, u mhux li l-pazjent ikun konvint dwar dak li x'm'għandux bżonn. Aħna xi drabi jista' jiġri hekk, aħna rridu nkunu konvinti. Qed ngħidana xi kultant din il-konvinzjoni jiena nħoss li tonqos. Meta xi drabi l-insara u sfortunatament anke xi kultant jistgħu jkunu saċerdoti, ġifieri n-nies li suppost qegħdin imexxu l-bqija tal-merħla. Il-Ġesu nagħmluh isu optional, nitilfu ċ-ċentralità ta' Kristu f'dak li nagħmlu, li nibdlu l-Ġesu ma' affarijiet umani tajbin, ma' sistemi oħrajn, jistgħu jkunu psikoloġiċi, soċjoloġiċi, letterari, huma x'inhuma. Meta aħna tonqos fina dil-konvinzjoni, allura eżistijej maħnis se nxandru l-Ġesu persważjoni. Maħnis se nkunu konvinċenti għax hemm id-dubju fina. U allura jista' jkun l-ewwel mixja li rridu nagħmlu nixtieq naraw il-Ġesu mhijiex biss għall-umanità kollha. Jista' jkun li anke aħna fil-Knisja għandna bżonn nisimgħu din. Li jista' jkun li anke aħna l-insara fi żminijietna għandna bżonn nieħlu daħla fina nfusna u nirrealizzaw li anke fina din ix-xewqa l-mulej. U li aħna rridu naraw lil Ġesu. Li aħna ma jistax ikun nibqgħu insara li mmorru l-quddies ħadd wara l-ieħor u qalbna ma tinstmess b'din l-imħabba ta' Ġesu f'ħajjitna. Li ma jistax ikun li aħna nirriduċu il-fidi nisranija tagħna sempliċement għal li ma nagħmilx il-ħażin u nosserva liġijiet mingħajr l-esperjenza tal-mulej fil-ħajja tiegħi. Ma jistax ikun li aħna mmorru qudies il-ħadd b'obbligu u m'hemmx l-entużjażmu tal-ħajja fi Kristu f'ħajjitna. Ma jistax ikun eżistijej li aħna nsiru knisja maniġerjali biss, knisja li torganizza biss, knisja li sirriti biss, imma m'hemmx ir-ruħ ħajja fiha. Il-komunitajiet ta' nsara tagħna hemm bżonn nifqu bis-serjetà u naraw kemm qed ikunu verament esperjenzi profondi ta' Ġesu jew sempliċement ritwali xi drabi norganizzawhom bl-aħjar mod liturġiku, nosservaw ir-riti ta' liturġija b'mod tajjeb, kollox perfett, u hekk m'hemm xejn ħażin, imma vojta, bla sens, bla ruħ, bla esperjenza talla. Immorru l-Knisja għaċ-ċerimonji. Imma qed nintaqgħu ma' Ġesu. Jekk għandna ċerimonji tagħna perfetti eżistijej, imma l-liturġija tagħna mhix esperjenza talla, għandna xi ħaġa serjament ħażina fil-liturġija tagħna. L-affarijiet sejrin ħażin meta jidhru sejrin tajjeb. U għandna bżonn minn niftu ħajnejna, minn ipoġġina fil-verità, fir-realtà, nieqfu nitqu bina nfusna fil-Knisja. Nieqfu nitqu bina nfusna. U kulħadd ipoġġi jdejh fuq il-kuxjenza tiegħu skont ir-responsabilità tiegħu minnu isqof bħala isqof, minnu kappillan bħala kappillan, minnu saċerdot bħala saċerdot, il-reliġjużi bħala reliġjużi u l-lajċi bħala lajċi. Kulħadd ipoġġi jdejh fuq il-kuxjenza li jgħid imma jien kif nista' nikkontribwixxi bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex ir-realtà tal-komunitajiet tagħna issir fil-verità esperjenza ħajja ta' Ġesu. U rridu nsibu l-gazz, il-qawwa, l-forza, l-kuraġġ, ir-rasib sa nazzarda ngħid. Li dak kollu li mhux Ġesu nitfgħu il-barra mill-knejjes tagħna. Bħalma Ġesu daħal fit-tempju u żbarazzah mill-affarijiet foloz li kien hemm, li jinqdew bl-affarijiet ta' Alla għal-vantaġġi personali tagħhom. Li għandna bżonn nieħdlu anka fil-komunitajiet insara tagħna, fil-parroċċi tagħna, fid-djoċesijiet tagħna. U nsibu l-kuraġġ li nagħmlu s-sawt bħal Kristu u nkeċċu l-barra mill-Knisja dak kollu li mhuwiex esperjenza vera ta' Alla, dak li ma jwassalx in-nies biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Kien ħandumu nwebsu rasna biex nagħmlu l-affarijiet kif irridu aħna, kif joġbu lilna bil-piki, bil-ħmerijiet u l-kummidji tagħna.
u n-nies jitilfu lil Ġesu minħabba fina, nies tal-Knisja. X'kont iridu nagħtu l-Alla eżistijej. Kemm ħandumu eżistijej. Nibqu biss nagħmlu ċiriti u ċerimonji u l-ħajja tat-talb tagħna tiżvojtja. Għaliex m'hemmx tal-personali. Għaliex m'hemmx ħajja ta' fidi mibnija fuq il-kelma tal-Alla. Għax Ġesu Kristu mhuwiex fiċ-ċentru tal-Knisja. Imma l-jien ikun fiċ-ċentru, l-proġetti tiegħi bħala kappillan, bħala qassis, jien min jien, ma interessanix minn int. Kemm ħandumu nibqu bil-jien fin-nofs tagħna. Meta ħankunu dixxipli verament ta' Ġesu li għalinna li min jimxi wara jeret jiċħat lilu nnifsu, aħna xi drabi tant nagħmlu bil-maqlub. Neqdew bl-affarijiet tal-Knisja biex naffermaw lilna nfusna. Meta supposta aħna qegħdin hemmhekk biex niċħdu lilna nfusna. Id-dixxipli tal-mulej il-Knisja u għal-post fejn l-insara jiċħdu lilna nfushom. Ejjew ma ningannawx lilna nfusna. Ma jista' jkollna l-ebda evanġelizzazzjoni ġdida. Ma jista' jkollna l-ebda tiġdid fil-Knisja jekk mhux se nieħdu daħla sew fina nfusna u naraw illi Ġesu fil-verità u ċ-ċentru. Dak li għalih Pawlu jgħid jien għalih lest li nitlef kollox. Għandna rġilu nisa ta' dal-gazz ta' Pawlu. Għandna rġilu nisa fi żminijietna fil-Knisja immexxija mill-Ispiritu tal-Alla li għal Ġesu lesti fil-verità jitilfu kollox. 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 U meta ngħid kollox, kollox. Mhux faċli. Pawlu meta qal dal-kliem tafux ma telifx affarijiet ħżiena minħabba Ġesu. Tilef affarijiet li kien jemmen li kienu tajbin. Affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar kienu rivelati fl-Antik Testament. Imma fehem li kienu biżdell ma kinux id-dawl vera. Kemm ħandumu ngħixu fid-dellijiet eżistijaj u ma ngħixux fil-verità f'Ġesu. Min minna se jkollu dan il-gazz li għal Ġesu lest li jitlef kollox. Lest nitilfu il-piki fil-festi tagħna l-Kristu. Lest li nitilfu il-piki fil-kunsilli parrokjali, in-nuqqas ta' ħidma fl-imkien minħabba Ġesu. Lest li nitilfu l-firdiet bej gruppi għaqdiet u movimenti differenti fil-Knisja biex jisaltan Ġesu vera. Lest is-saċerdoti ma jinqabdux f'piki bejniethom biex verament jisaltan Ġesu fil-parroċċi tagħna. Lest nwarbu lejra minn nofs mill-komunitajiet tagħna, mill-ministeri tagħna biex Ġesu jxandar, biex Ġesu jiġi mxandar jkun preżenti fiċ-ċentru tal-komunitajiet. Lest li naqsu ftit mill-ħidma tagħna biex nitolbu iktar għax għandna bżonn nitolbu għax mingħajr Ġesu ma nistgħu nagħmlu xejn biex dak li nagħmluh fil-verità fil-qawwa ta' Kristu u mhux fil-qawwa tagħna. Lesti jeżistijaj li nażlu s-salib flok il-ferħ u l-ġibdiet tad-dinja biex Ġesu msallab isaltan permezz tas-salib tagħna fil-ħajja tagħna. Jekk maħniex lesti jeżistijaj ma nagħtawx qalbna. Huwa Alla biss li jista' jġeddet il-Knisja. Ejjew nitolbuh mulej. Jiena m'iniex lest. Ibes wisq għalija l-Vanġelu. Radikali wisq dan il-kliem għalija. Nippreferi triq tan-nofs. Però nixtieq Ġesu. Għatini l-qawwa tiegħek. Għatini l-forza tiegħek. Nixtieq nagħmel kuraġġ eżistijaj. Ejjew lkoll kemm aħna. Ħaneħtlu iktar fil-profondi tal-katekeżijiet dwar din l-ittra tal-Papa Ġwanna Pawlu Tieni li tiddaħħalna fil-qalba ta' dak li aħna msejħin biex ngħixu fi żminijietna jekk irridu, għax forsi hawn ma jridx, jekk irridu li nkunu Knisja relevanti fil-verità mhux kif iridu n-nies, imma kif irid Alla jekk iridu nkunu Knisja relevanti fis-soċjetà ta' żminijietna illum.